F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħanlaqgħakom ma' Luke Saidon. Luke huwa kompożitur mużikali, awtur teatrali, kif ukoll kittieb. Luke rebaħ diversi titli prestiġjużi kemm lokalment u anke fir-Renju Unit, fejn fil-preżent qiegħed jgħix. Luke għandu viżjoni unika, viżjoni artistika, kif bit-teatru bil-mużika jesponi kwistjonijiet relatati ma' strati differenti tas-soċjetà tagħna. Luke gradwa fil-matematika u fl-istatistika, però grazzi għal perseveranza tiegħu irnexxielu jipperswadi karriera f'dak li għandu passjoni għalih, il-mużika u t-teatru. Niltaqgħu ma' Luke minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy you won't taste the difference. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Sara tat-tajba u nilqakom għal Prime Time illum it-tnejn 10 ta' April, l-għada tal-għajt il-kbir. Ħafna minnkom din il-ġimgħa qegħdin igawtu xi ftit ġranet ta' vaganza, forsi jkollhom ġranet iktar liberi, naqra iktar ħin liberu biex jagħmlu dawk l-affarijiet forsi li normalment f'rutina normali ma jkollhomx ċans jagħmluhom. Hawn ukoll xi wħud li forsi ma jgħixux fi gżiritna u jiġu lura għall-għajt il-kbir sabiex jiltaqgħu mal-rabat, mal-ħbib tagħhom u jqattaw ftit ħin magħhom. Il-mistieden tiegħi tal-lejla meta smajt li qiegħed Malta mill-Ingilterra ma stajtx ma nistidnux għal Prime Time għax ma nistgħux ma nlaqgħux magħkom. Il-lejla l-mistieden tiegħi huwa kompożitur, awtur teatrali, kif ukoll produttur teatrali. Nilqa' miegħi lil Luke Saidon. Hello Luke, kif int? Sara tat-tajba? Sara tat-tajba. Grazzi talli aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Grazzi man. Jiena ħammur f'posti għax Luke aħna għandna tradizzjoni Prime Time. Min jiġi hawnhekk dejjem nirreġistrawhom. Ikollna bżonn id-dettalji biex inkunu nistgħu nirreġistrawhom. Isem ikun jom? Luke Saidon. Luke Saidon. Data ta' twelid? 10 ta' Wissu 1994. 1994. Fejn inti mwieled Luke? Malta, l-Pietà. Pietà. Residenti? Londra. Londra. Professjoni? Diffiċli, imma jgħidu direttur tal-mużika u xogħol fit-teatru. Direttur tal-mużika u xogħol fit-teatru. Kemm ilek l-Ingilterra issa Luke? Is-sinni madwar 7 snin. Tlaqt eżatt mal-estate il-kors tal-Università, kif semmejt iktar kmieni, u injem issa ħanalaq 7 snin u nofs kważi. Inti studjajt matematika u statistika, suġġetti kompletament differenti minn dak li qed tagħmel illum. Ħafna nies jgħidu li hemm xi link bejn il-matematika u l-mużika, s'issa għadna ma esperjenzajtix, però ċert illi ċertu loġika illi tidħol fil-matematika li ovvjament titrasferixxi ruħha għat-teatru u għall-mużika wkoll. Imma iva, dak kien l-oriġini. Grazzi. Bil-perseveranza tiegħek ma qtajtx qalbek? Għallulek le darbtej, pero xorta waħda inti bqaj determinat li trid professjoni fil-mużika u t-teatru. Iva, kont tlajt Londra, kienet fil-bidu meta bdejt il-kors tal-Università, u għal-bidu kon naħseb li nixtieq nkun attur jew inkella kantant. Iktar ma żmien ġifieri l-idea ta' karriera fit-teatru hija waħda diversa, hija waħda ta' varjetà kbira. U iktar ma għaddew snin, iktar bdejt nirrealizza kemm hemm potenzjal u jiena bħala kreattiv għandi potenzjal fil-kitba tal-mużika, fil-kitba tat-teatru, kitba ta' plays, kitba ta' musicals, kif ukoll li tiddiriġi l-mużika ma' komunitajiet differenti. Allora minn hemm fjorixxiet karriera ġdida li qatt ma ħlomt li jkolli, dejjem xtaqt, però irnexxieli nasal sem s'issa l-inqas. Luke, it-teatru u l-mużika tak l-opportunità li taħdem letteralment ma' kull ġenerazzjoni. Iva.
Minn tfal, minn Iva. trabi, Iva. sa' anzjani. Gburi immens, għax speċjalment meta qed tibda, kull ġob li ser jiġi għalik ser tgħidlu iva. U bħalissa qiegħed fi stat fejn l-iżgħar udjenza tiegħi huma babies li għadhom kif twildu, trabi żgħar u forsi l-ikbar huma anzjani li jgħixu bid-dimensja pereżempju. U l-mużika ssipruha f'kull aspett u kull angolu ta' dawn il-komunitajiet li naħdem magħhom. Mmexxi ħafna korrijiet ma' tfal, ma' żgħażagħ, ma' adulti, ma' familji, kif ukoll ma' anzjani u care homes u residenti f'djar tal-anzjani. U kollha kemm huma jingħaqdu flimkien jew b'element ta' teatru jew b'element ta' mużika u hija xi sabiħ niċċelebrawha flimkien. Luke, darba rajt intervista tiegħek u inti kkummentajt hekk. Oh no. Ħadd l-iskola ma jippreparak għal fatt li ser tieħu daqshekk pjaċir fuq il-post tax-xogħol. Vera, meta qed ta' dik? What a good quote. Però meta taħseb fiha u meta taħseb f'dak li qed inti fir-realtà jagħmel ħafna sens. Il-professjoni x-xogħol huwa letteralment ħajtek. Eżatt. U alla ħares ma jkun xi ħaġa li inti tieħu gost tagħmel. Definitely. U meta inti qiegħed nimmaġin f'kull sistema edukattiva dejjem se jkun hemm affarijiet li se jgħanqluk u se jagħtuk ħafna pjaċir bħal pereżempju kollezzjoni ta' drama u kollezzjoni tal-mużika li kellna fl-aspett ta' skola. Però kif ukoll hemm dawk is-suġġetti illi jgħidulek dan ħajkollok bżonnu għax dan mingħajr dan m'inti tagħmel xejn. Forsi l-affarijiet inbidlu nittama ħafna xogħolna kollha ta' artisti li nibdlu din-narrattiva ta' fit-teatru m'hemmx flus jew inkella fil-mużika m'inti se tagħmel l-ebda karriera. Però li kieku xi ħadd jgħidlek f'punti fejn qed tagħmel deċiżjonijiet kbar ta' ħajtek illi isma' possibiltajiet aw mad-dinja kollha ta' dak li inti tixtieq tagħmel u dak li ħajrnexxielek tagħmel. Kieku xi ħadd qalli illi is-sitwazzjoni tal-karriera tiegħi se tkun fejn qiegħda bħalissa nasib kont nitħaq jew nitbissem għax ngħid kif l-affarijiet se jaħdmu se jiġu flimkien. Imma ġew u s-7 snin li għamilt ġewwa Londra bdew minn kważi xejn bla ebda kuntatt u bla ebda xogħol. U issa qiegħed fi stat fejn ma tgħaddix ma nqumx ġurnata fejn ngħid illum m'għandix nagħmel, which is a really, really great way to experience your career. El sabor, your cinema nachos. Luke, lura fis-sena 2019 waqt il-premju tal-arti, inti kont wieħed mill-rebbieħa, ħadd wieħed mit-titli l-iktar prestiġjużi, titlu ta' l-artist żagħżugħ tas-sena, għandna filmat ta' dik is-serata biex inqabduk naqa' nostalġija, nara flimkien. Il-premju għall-artist żagħżugħ tas-sena jingħata lil Luke Sajdon. Grazzi lill-Kunsill tal-Arti ta' Malta, dan b'umiltà kbira, dan huwa nur verament, verament kbir. Denise Mulholland, David Dawson, Rosetta De Battista, Janetta Stubbs, il-kumpanija Chicken Shed ġewwa l-Ingilterra, grazzi tal-li għallimtuni xi ġifieri tkun artist, grazzi tal-li tajtun il-possibilità illi nibni karriera fl-arti. X'kemm sabiħa li tgħid li jkollok karriera fl-arti, grazzi tassew. Luke, visibilment emozjonat hemmhekk. Xirtot it-tifel. Emozjonat ta' veru kont. Kien lejla ta' barra minna, ovvjament kienet l-istess sena fejn kanna l-Valletta 2018. Allora, l-level tal-produzzjonijiet kien ta' barra minnaw. U dik il-lejla rbaħna 3 awards. Jena rbaħt dak il-produzzjoni ħax li ktibt miflik ma' Denise Mulholland rebħet Best Work for Young Audiences u rbaħna Best Production u koll. Allora, sattila darba li tlajna on stage, n-nis bdew jgħidu ba' aktar xie jgħidu. Ma bil-Malti jgħidu fuq 3 toqgħod il-borma. U għadet. Ġifieri kontu eżatt ma kif jgħid il-Malti. Eżatt.
Luke, jekk ninħarsu lejn is-sena li għaddiet, waħda mill-iktar produzzjonijiet li ġibdet attenzjoni lokalment kienet it-Teatru tal-Miskin. Biċċa xogħol tiegħek, ktibta inti, kreajta inti. Ħanieħdok lura meta bdejt taħdem fuqha, meta bdejt tikkrea. Immaġinajt li ħatamel daqshekk ħoss litteralment idduru Malta kollha biha. Dejjem kien hemm dak l-element ta' għandna xi ħaġa speċjali f'idejna, għandna xi ħaġa unika u dejjem ma bżajna xejn li insiru nafu we explore new territories b'din il-biċċa. Bdejt niktiba jiena, għamilt il-mużika kif ukoll l-iskript kien f'idejja u produċejta wkoll jiena, però mbagħad il-proċess kien brillanti għax bdew deħlin kreattivi oħrajn, including Denise Mahaland illi kienet id-direttur, kif ukoll Ruth Borch illi kienet il-moviment u l-cast kollu, it-team, u iddeċidejna illi wara il-support kbir tal-Kunsill Malti tal-Arti kif ukoll l-Aġenzija Żgħażagħ ħadnija ma' Malta għodex kollha. Kienet waħda mill-produzzjonijiet illi daret 3 venues f'staġun wieħed kemm f'Għawdex kif ukoll ġewwa Malta. Però l-proġett ta' Teatru tal-Miskin ma waqafx hemmhekk, ġej għat-tieni fażi tiegħu. It-Teatru tal-Miskin spiċċa bħala landmark ta' aħna nsejħulu queer theater ta' Sidon Studio, hija l-brand tiegħi, spiċċat ġiet rappreżentazzjoni kbira tal-komunità queer u l-komunità LGBTQI+. Kienet storja illi ma bżajniex ngħiduha, iċċelebrajna il-komunità kollha u minn hemm bħala Sidon Studio għana verament looking forward illi dik il-legacy nkompluha. Allura, proġetti ġodda illi ġejjin ma' Sidon Studio għandna l-ewwel ħaġa għandna proġett ta' core, komunità fejn qegħdin nistidnu l-core il-komunità queer li tiġi tkanta magħna. Ħafna dettalji se joħorġu fuq Sidon Studio fil-ġimgħat li ġejjin, ħankun qed nagħmlu ma' Europride, però wkoll aħna ċitati li nibdew nikdbu teatri tal-miskini ġodda, produzzjonijiet teatrali ġodda bistejjer ta' Maltin u Għawċin illi forsi sissa għadhom ma ġewx iċċelebrati, stejjer ta' irġiel, nisa, persuni non-binary, persuni trans, illi l-istorja tagħhom għadha ma ħarġitx. Għadna ma nafux fuq, għadna ma ċelebrajniex. Jekk hemm xi ħadd li qiegħed jarana u għandu xi stejjer bħal dawn illi hemm maċ kbir illi jaqsamhom, Sidon Studio huwa dak il-portal illi nittama li huwa lest li jiġbor daw l-istejjer, jieħu ħsiebhom u jaqsamhom ma' udjenzi ġodda. Luke, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u iktar ġejt taqsam x-xogħol tiegħek kif ukoll l-appelli tiegħek mat-telespettaturi ta' Prime Time. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, fil-fatt grazzi għalkun għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti kun li meta tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur ħajrnexxilek toħroġ dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xema li kull darba li tixela ħatfakrek f'Malta meta tkun Londra u iktar tfakrek fina ta' Prime Time. Grazzi u l-komplament tas-serata tajba. Grazzi Luke. Lilkom it-telespettaturi inħeġġiġkom teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklamu u nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor, però qabel infakkarkom li llum ħanniedu kompetizzjoni ġdida, anzi mhux infakkarkom ngħidilkom li llum ħanniedu kompetizzjoni ġdida. Flimkien ma' Steril Garda. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna. Kull ma tridu tagħmlu huwa li tibatunna ritratt flimkien mal-familja tagħkom biex tiċċelebraw l-imħabba li għandkom lejn il-familja tagħkom. Dak ir-ritratt li tibatunna flimkien mal-familja tagħkom grazzi għal Steril Garda jista' joħroġkom rebbieħa u l-ikla li jmiss li torganizzaw għal-familja jew għal-ħbib tkun naqra iktar speċjali għax grazzi għal Steril Garda ħatkun iktar fina. Jien minn hawnhekk ngħidilkom grazzi tal-parteċipazzjoni tagħkom u ngħidilkom grazzi bil-qudiem. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ikompli Prime Time pa' hemmhekk. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżer issi prodotti oħra Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the time you felt loved and couldn't get enough of it, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter. Made with 100% nuts. Simply shake and drizzle. Nature's Wonder Fuel in a bottle.
Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Beko new built-in range is beyond beautiful, just like nature. For when you look closer, its technologies amaze you by preserving vitamins A and C for longer or cooking dishes to perfection. Beko combines harmonious design with performance to help you live healthier. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Tile and Style, the Tile Centre at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy, you won't taste the difference. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-Prime Time qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom li minn hawn ftit tal-ġranet oħra eżattament fl-ewwel weekend ta' Mejju ħaniċċelebraw Jum l-Omm. Aħna ma stajniex inħallu diċ-ċelebrazzjoni tgħaddi minn qudiemna mingħajr ma nfakrukom fiha u iktar mingħajr ma ntukom inizjattiva biex intom terbħu xi ftit rigali. Fil-fatt, ingħaqadna ma' Nemnem Candles u għandna inizjattiva interessanti għal dawk kollha li jsegwuna biex ikunu jistgħu jipparteċipaw fiha kompetizzjoni li ħad toħroġkom rebbieħa. Insomma biex inkunu preċiżi li ħad toħroġ il-mama tagħkom rebbieħa. Irridu naraw ritratti tagħkom flimkien mal-mama sabiex niċċelebraw Jum l-Omm u dak ir-ritratt li tibatulna grazzi għal Nemnem Candles jista' jrebbaħ lill-mama tagħkom xema li ġiet kreata b'mod apposta għal Jum l-Omm sabiex turuha sabiex tagħmlu apprezzament lejn ommijietkom għal dan Jum l-Omm. Ir-ritratt flimkien mal-mama tagħkom tistgħu tibatulna permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew inkella Instagram u minn bonnici.tv. Qed nistenna r-ritratti tagħkom u qed nistenna il-parteċipazzjoni tagħkom. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi llejla, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ u ħaniltaqgħu għada. Il-kumplament tas-sera tat-tajba. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy, you won't taste the difference. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. Koliosh Greek Yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.